Id-diskors ta' Joseph Muscat waqt il-konferenza ġenerali laburista kien diskors qasir ta' nofsija illi matul Muscat kellem biz dwaru nifsu ma' għal xejn dwar xin il-politika tijaw dwar il-xol, l-edukazzjoni, l-ambjent, is saħħa u l-krizi ekonomika dinnija li kull majmur et kompliti grava. Għalek kienet istona l-istoria illi l-ħat stess da' kienar tal-eluq tal-konferenza minn meċċej laburista kienet publikata fil-facċata tal-gazzetta tal-General Workers Union it torċa gazzetta rapportat li fidea kella siltiet mid-diskors li kien Muscat aktar tart il-ħat fil li fid diskors tijaw kien se jajċin il-vizjoni laborista fuq diversi oqsma importanti għal familji. Iżda dwar dan Joseph Muscat ma' għal xejn. Minn flok għati jitkellem dwar l-esperienzi ta' tfolitu, dwar missieru għammu u dwar innanna u innannu. Tkellimna ma' opinjonista Andrew Borg Cardona dwar l ta' Joseph Muscat illi kien xott minn diskors dwar policies u minn flok tkellem biz dwar un-nifsu. Fitxur tal-pajis sorprendenti ħafna, specialment meta ta' jara illi fil-medja ħana dal-xaqleplen ħana laborista kien hemm aspettattiva kbira li sa jgħid x'sa jagħmel fil meta jkun fil-gvern, Il-fatt li minn diskors 30 minuta jagħmel 20 minuta jitkellem fuq n-nifsu, fuq it-tfal, fuq il-mara, eċetera. U jgħidin nax kien meta kien zaħir, eċetera. Interessanti, interessanti tara bnidem ngħidej. Imma f'tal istadju fej sejjer dan kuruna nafhom x'min ngħidej dak ir-raġel. Mbagħad li niġu attakkati għax insemmu u mhux nattakkaw l-affarijiet personali tal-politiċi u meħet mill liprem politiċi ġa Malta. Jamel 20 minuta jajt fuq il-familja tiju, fuq il-tfal, fuq il-mara, fuq il-skola fejmar, ecc. U allora jistiden konventek. Ma nafux, sa jamlu jekk il-poplu jtijom il-fiduċja ti li jgvernawna. Għadnaw koll l impressjonijiet tal opinjonista no il butiġi ċikluna dwar dan il-diskors. Għal dawk il-li jihdu il-politika bil-serjeta, sintendi anki għal dawk li forse sallu maħdom edin jasbu meta tiġi lazla li maħazla ħaj għamlu. Id-diskors il-birata ġawżef Muskat kien u għed dizappuntanti. Kien diskors f'ir kompletament mit temi li u stenna li ġawżef Muskat għandu jitratta. Minnaħal-ohra, oħra kellek partit laborista li orkestra l-konferenza ġenerali kolla bħala manifestazzjoni preelettorali kandidat wara ieħor jiġi kanta los wasal il-mexxej. Budi ċiċ ċikluna għalli għal dawk li l-politika jaraw bħala teatrin jew ċirklu il-diskors ta' Joseph Muscat ma' d Kien diskors mimli b'emozjonijiet, diskors li forsi kod nikkonċedi għal bnidem li sar kap dak il-ħin. Pratikament, jek niftakax kien għal Joseph Muscat ta' sar kap, għalli s-sħagħal għal il Diskors li fej rridu ndaħlu l-mara it-tfal l-familja, pero laħarres mbat minn jek kritika l-mara it-tfal l-familja. E, kol ma kien jonqos kien violini fuq wara u l-anġli kantaw l alla Julia. Dak bis ma kien xem. No, il butiġi xċekluna għalli li l lunuku argument li uża Joseph Muscat kien li jissa u għazmin il klass li twildet wara l-indipendenza biex t gverna. U għal Muscat najdlu. Verem ħafna nis li twildu wara l-indipendenza u ma maturi mill rajt sissa ta' Joseph, l-laġir ta' Joseph Muscat, għabel meta kien għadu ġurnalist tal-gazzetti ta laboristi, e manki dal-axħar. U jekk kelli bżon konferma diskors tal-biraħ, juri li Joseph Muscat, jekk tħabbat, nok, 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 memxej wara l-bib.